Il-Maltin u l-Awċin kif ukoll it-turisti kollha li jinsabu fostna f'dawn il-jiem bla dubju li se jgawdu ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ meta fit-tmiem il-ġimgħa insellmu s-sena 2022 u nilqgħu is-sena l-ġdida. Fil-fatt, id-bassir tat-temp jindika li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejl tal-ewwel tas-sena se nkunu qed nesperjenzawhom f'temperaturi li normalment mhumiex assoċjati max-xahar ta' Diċembru. Is-Sibt lejlet l-ewwel tas-sena, it-temperatura se titla' għal massimu ta' 19 grad, filwaqt li l-inqas mistennija tinżel għal 12 grad Celsius, ferm il-bogħod mit-temperaturi kesħin li qed jesperjenzaw bħalissa l-Amerikani u l-Kanadiżi. L-istess jista' jingħad għall-ewwel ta' Jannar, meta t-temperaturi f'pajjiżna se jibqgħu fl-istess livelli, bit-tbassir ta' temp xemxi u sabiħ. Dan it-temp se jippersisti anke fl-ewwel jiem tas-sena l-ġdida u mhuwiex fenomenu li qed nesperjenzaw Malta biss. Fl-Italja u Franza wkoll mistennija jiddominaw temperaturi mhux soliti għal dan iż-żmien tas-sena u anke f'Londra kollox jindika li t-temperaturi se jibqgħu il fuq sew minn dawk normalment assoċjati mal-festi tal-ewwel tas-sena, bl-inqas temperatura fl-ewwel ta' Jannar se tinżel għal 7 gradi Celsius.